hello lilkom. Merħba fi-Zihuatanejo, il-Messiku. Kisi ħamlin mitti mbo MT dan huwa post creator leġn l-ocean Pacifiku. Darba, Zihuatanejo kien bis raħal ġgħir tas-sajjieda. Illum huwa aktar magħruf. Imma s-sbuħiġa antika tiegħu għada hem. Hawnhekk tistgħu tgawdu semax xuna tisimgu l-mewg fuq ir-ramel u tinsu l-inkwiet kollu tagkom meta tqablu ma' ikstapa fil-qrib Zihuatanejo ġossu aktar Messikan. Hem torok ikkuluriti nies tal-lokal helwin u baġġa kalma perfetta għal-gawn. Dan huwa l-port kalm tal-Messiku. Din il-belt tinsab fu baġġa sabiħa. Fejn tizgu taraw tgaġġes ankragati u nżul semax tal-għageb. Hawnhekk il-ħin ġgaddi bil-mod. In-nies ma ġgagluks. Ġimsu bil-kalmatul il-baħar. It-timħanek huwa xun u komdu u hekk kif taslu tħosskom Pacifiċi. Dan il-post manager jisir direkt Zihuatanejo u VX famuġ doks destinazzjoni ġiet oħra fil-Messiku imma daku li ġegmlu speċjali. Għadu Goġġel Moħbi. Għal-kol minn kedi fit-tekst kultura autentika u sbuħiġa sempliċi dan huwa l-post perfett. Hawnhekk se tesperġenzaw il-Messiku veru. Imxu bla ġarbun fuq ir-ramel, id-duħut frisk u aranġul iksemk sabi. Hawnhekk isibu l-paċivera. Torokdu ġok bil-gebel u bini ikkulurit ġisternukom bijek timsu bil-kalma. Zihuatanejo huweks bis post fejn tieħu ritratti, iġdaw kol post fejn toħlok memorġi. Dan il-post ġibka f'qalbkom u ġfakkarkom fl-aqwa vaganza takkom. Hawnhekk gawdu l-ħaġġa u sibu l-fer fl-affariġiet żgħar. L-ilma kalm tal-baġġa u l-merħba xuna tan-nies tal-lokal igeglukom tossukom id-dar. Dan huwa tifsira vera ta' Merħba. Din miġieks bis destinazzjoni turistika iġda refugġu Pacifiku li ked ġistena bieks ġigi esplorat. Ġek tridu esperjenza autentika isibuha hawn. Zihuatanejo huwa post uniku fejn isbuħiġa naturali u l-kultura autentika ġinħaklu. Allura, l-isti bieks tesploro dan il-post sabiħ migi? Il-vġag tagkom leġen il-paċi u s-sbuħiġa għadu kem beda. Bieb, tafu xieks, bieks insiru nafuq aħjar lil-Zihuatanejo, għalijeks ma nagtuks ħarsa minn fuq l-iwel, immaġina kiegħed fuq golġa u tara l-baġġa kolħa. Kixat bissima sabiħa imdawra b'golġiet ħodor. Minn boghod la ilmaħu blu skur, imma meta ġirsak, leġn x sat, sir blu lewn it-turkwad. Meta ġintlaket mix, semax, ġikskel, kisu ġamanti. Lankas pittur f'Venezia maġista ġoħlok sbuħiġa bħaldin. F'dak le ilma kalm, nisgu naraw d-għagġis, ġgħar tas-saġd u d-għagġis bil-qolub imserdin. Kixa kartolina, haks hek, stampa perfetta. Ramel debi ġidwi bejn l-għolġid u il-baħar. Minħabba l-forma speċjali tal-baġġa, dawn ik-16 huma protetti minn mew kbir. Minħabba l-forma naturali ta' din il-baġġa. L-ilma hawnhekk huwa kalm ħafna. Kixa piscina kbira u sabiħa, għenna vera ta' l-ilma. Minn fuq, nistgħu naraw is-soqfa homor tal-belt u t-torok imdawra tul-issat. Il-mol prinċipali ġidħol fil-baġġa u huwa k-sentru tal-ħaġa ta' kuġu. Kisu kamra tal-għajxien fuq l-ilma, hoksaz hek, kollox hawnhekk huwa organizzat kalm u sabiħ. Din ħiġa belt kostali affascinanti, kixa bella mubija fin-natura. Il-veduta hawnhekk timbidel madul il-gurnata. Hoks hek minn fil-ħodu kalm u frisk sawara nofsinhar ġikskel. L-golġiet imdawra ġgan kull baġġa u ġagtu sens ta' protezzjoni u iżolament mid-dinġa. Kixa tgannika mimliġa maħabba. Minn dan l-angolu nistħu naraw kemħi sabiħa u armon ġuġa din il-belt maqkuda man natura. It-kasim huwa sempliċi imma kull detal ġgħir iġid masbuħiġa tagaħa. Kixa arlog tal-kuku maħmul bil-ideġ mill-Black Forest fil-Germanja. Minn dan l-angolu joniku is-sbuħiġa ta' Zihuatanejo titħer aktar ċara. Hawnhekk il-art, il-baħar u s-sistema ġiltagu u ġoħolku
stampa mimliġa kuluri. Din il-baġġa protetta hija l-qalb tal-belt u tiform il-personalità u l-ħaġġa ta' kull ġum hawnhekk. Litra lil Zihuatanejo minn fuq huwa l-aħġar mod bieks nibdew il-vġag tagna huks hekk din hiġabis ħarsa ħafifa ta' dak kollu li se nesperġenzaw hawnhekk. Ftit togma ta' sbuħiġa. Veduta ta' sew tal-għageb. Introduzzjoni mill-aqwa għal dan il-post. Mela, issa, eġġa, ninżlu u nesploraw din il-belt staħseb. Eġġa, ninżlu u nesploraw ik-ċentru ta' Zihuatanejo li n-nies tal-post jiseġħulu il-ċentru. Hawnhekk, sittara torok bil-gebel ġar ikkuluriti u fjuri ġleku. Kixa kartolina sabiħa ħafna. F'kull kantuniera jisib xi ħaġa ġdida. Minn ħwienet tal-artiġanat, kafeteriġi komdi, sanijes tal-post li ġil-kruk bid-bissima, kollox huwa mill-isba, il-paseo del pescador, ġew il-passiga ta' tas-sajjieda, hiġa perfetta gal miksċa fil-ħodu, ġew bi ekstara nġul is-semax. Sabiħa. Hux, fuq naħa waħda, dħaġġez ġgumu bil-kwit fil-ilma u fuq in-naħa l-oħra ristoranti u ħwienet. Romantiku ħafna, din il-belt se taktik seran il-moħberu, ma hemx bini għoliġu lukandik barħon, dak li se tara huwa seher sempliċus bita belt ġgira. Ixa teġor moħbi. Ħafna mill-bini hawn humata sular ġu, nejn, bis, u mġbugin bekuluri ġleku. Dan ġaktik sensazzjoni jita bifer u enerġija. Ixa belt minn rakont tal-feri. Dan il-post jisserak sabi u kalm grazzi tal-galariġi mimliġa fjuri ġleku. Pjazzi tarahum. Zihuatanejo hiġa sigura ħafna. U n-nies tal-post huma kalbum taġba. Tassok kalm u komdu jisek f'darek. Hawn hekk tista' timxi kull imkien. Mil-pjaza ewlenija sal-baġġa f'minuti biss igawdi l-miksi minn ħaġar ġagla. Hawn hekk il-ħin ġigadi bil-mol ma laġr tidra dan l-istil ta' ħaġġa. F'din il-belt kwieta se tinsal inkwit ta' kull ġum ħal ftit ġmien. Nies tal-post jitkellmu ġemiraw il-veduti tal-baġġa. Ġew ġaraw is-saġjieda ġardmu fuq il-mol. Din hiġa l-ħaġa sempliċi ta' kull ġum hawn. Ma hemmx postiġijiet turistiċi kbar hawn. Hemm biss il-fer sempliċi u genwin ta' belt xgira mal-baħar. Is-puħiġa ta' din il-belt tinsab fid-detal ġiġgar, id-dak fil-bġazza, ir-riħa ta' tortillas friski u l-ħost tal-mewg fil-baħar. Poetikament sabiħ, ħaks? Hawn hekk, kull moment ġista ġitgawda bil-kwiet u fis-serħan. Zihuatanejo tistiednek bieks, naqqas, il-pass u gawdi kull moment. Kixa mużika helwa li sosni ruħek is sbuħiġa vera ta' din il-belt tinsab fil-momenti ta' kull ġum u sempliċ tal-ħaġa. Dan huwa importanti ħafna. Hawn hekk jisibu għasi ta' kalma u paċi vera. Issa eġġa naraw il-bajjiet sbie li ġagamlu Zihuatanejo daqshekk speċjali. Dawn il-bajjiet lokali huma teżor veru u kull waħda għandha sbuħiġa unika tagħha. Il-bajjiet ta' Zihuatanejo huma veru rikal u kull waħda għandha sbuħiġa tagħha. Playa la ropa hiġa twila u wizga perfetta għal-familġi. Ir-ramel hawnhekk huwa artab u l-ilma kalm. Ġingħad li darba kien hemm ħarir li ngar mal-kurrent hawnhekk. Għal-hekk tisseġġa il-baġġa tal-ħarir. Trid timxi ftit il-boghod bieks li ilma sir fond. Allura dan il-post huwa taġġeb ħafna bieks togħom u tiegħu gost mal-baħar. Il-baġġa li ġmiss hiġa playa las gatas. Din hiġa teġħor moħbi li tista' tilħaqqa minn trik tal-gebel, ġew daksi tal-ilma. Hawnhekk timsikek tal-kroll li ġiprotegu l-ilma. Allura l-ilma huwa karqu kalm ħafna. Dan il-post huwa taġġeb ħafna bieks tagmel snorkeling u tara u tsabi. Fl-aħħar playa el-palmar fik stabba. Din hiġa baġġa kbira u tilab mew qawwi u sigar tal-palm golġin. Hawnhekk hemm ħafna lukandi kbar u deġem ikun hemm ħafna nies. Allura l-atmosfera hawnhekk hiġa differenzi ħafna mill-baġġiet
kalmi ta' Zihuatanejo. Kull baġġa għanda sbuħiġa taga. Darba bieks tirilasa, las gatas bieks esplora tad l-ilma u il-palmar għal attività ġied. Biwaċi, bi playa la roba tista tirilasa tad il-palaba wag li gawdi sarwag biġa. Bi playa las gatas tista tilbes maskra u snorkel u tesplora sikek tal-kroll. Bi playa el-palmar tista tara l-mew kawi tal-Ocean Pacifiku ġabat mal-baġġa. Fi Zihuatanejo in liberu li tagżel li jema baġġa ti preferi. Kem ġek trid vaganza kalma biek tirilasa, ġew ġek ket twittex l'esitament, hawn hek hem fsiħaga galik. Din id-differenza hiġadik li tagmel dan il-vġag tant sabi. Hawn hek hem baġġa gal, kull togma u gal kull tip ta' bġagatur. Din hiġa sbuħiġa tal-bajjiet ta' Zihuatanejo. Issa eġġa naraw kif il-baħar sar parti mill-ħeġġa ta' kull ġum u l-ikel f'dan il-post. F'Zihuatanejo kull fil-ħodu qabel ma titla' X-Sems is-saġjieda ġikunu diga qed ġaħdmu u fuq il-mol. Dawn id-raġas xikar imseġħa f'Fern Pangas ġoħorgu il-baħar qabel is-sef. Dan ġuri kemm it-tradizzjoni u li istorja ma importanti għan-nies ta' hawn. Nos il-godu dan id-għadġes ġergulura bħut frisk f'daqqa. Ikollhom ton kawal snapper eħmar. Verament għena għal minn iħob il-frat tal-baħar. Ir-residenti u il-koki ġigru beks ġagslu l-aktar ħut frisk. Dan huwa verament ġor ta' frotta tal-baħar frisk. Il-frott tal-baħar huwa l-qalba tal-kultura tal-ikel f'Zihuatanejo. Tridu tippruvaw tiritas de pescado. Dan huwa ħut imqatta' rikik bil-lumi, basla u bżar huwa bħal verżjoni lokali ta' ceviche u huwa tasew deliżjus. Ġif forsi tikstiek tippruvaw pescado alla tala. Dan huwa ħut mikswi bi zalza ħamra u ħadra. Ġina ċerta li se togobkom minn kafetriġi mal-baħar sa' ristoranti u suġi jisibu l-aktar frott tal-baħar frisk hawn. Hawn hek l-ikel mhu bieks bis bieks timla ġakke huwa kultura, konnessjoni man nies u mal-baħar. Kollox huwa marbut flimkien. Kull plat huwa marbut mar-ritmu tal-ħaġġa ta' din il-belt. Huwa bal-meta tmur tikstri u jissaġġar mal-familja kolħa. Dan huwa togma friska u indimentikabli li tista' sib bis hawn. Tikol mal-baħar ma' nies oħra, dik hiġa sisbuħiġa vera ta' Zihuatanejo. It-tradizzjoni tas-saġġ għada ħaġġa u b'saħħitha f'din il-belt. Dawn il-pjaċiri ġgar huma li ġagħmlu l-ħaġġa hawn sabiħa. Issa, tridu tkunu tafu fejn tistgħu toqogħdu bieks tigawdu dan kollu. F'Zihuatanejo hemm akkomodazzjoni għal kulħadd. F'Zihuatanejo tassew hemm post għal kull tip ta' vġaggatur. Tista' toqgħod fil-lukanda tal-familja fik-sentru tal-belt u tesperġenza l-ħaġġa hemmhekk bil-ħwienet u ristoranti madwarek. Ġek tħobb il-baħar u ramel. Tista' taħżel bungalow ġi lukanda butik fuq li golġa. Krib playa la ropa ġu playa Madira. Min hemm sitra vedute sabiħa tal-baġġa. Hemm ukoll ħafna postiġijiet hawn hekk li huma dawra bi konna ħodor. Allura tossok kisek fil-gena. Jekk tikstik vaganza aktar lussuġa, tista' taġġel lukanda sabiħa bi piscina infiniti li tares lejn il-baġġa kolħa. Ġew post bit-terrazzin privat bieks taranġul X-Sems. Il-valur veru ta' dan il-post mhu bieks bis fil-gmiel tiegħu. Iġda wkoll fil-kwiet, il-pazzi u l-gmiel naturali. Kemm ġek int waħdek mal-familja ġew mal-maħbubin tiegħek, żgur li se sib il-post perfett fejn toqgħod hawn. Minn kamra sempliċi sa appartament komdu. Ġew swita romantika u gallerija tares lejn il-baħar. Għandek ħafna għażliet. B'dak stant għażliet ta' jakkomodazzjoni kulħadd se jħossu d-dar hawn.
Zihuatanejo mhux biss għal tip wieħed ta' turist. Huwa għal kull min iħobb il-gmil u l-kwiet. Il-Merħba xuna hawnhekk ħiġa dak li ġagmel dan il-post speċjali. Ma ġimpurtaks fejn toqħod, deġem se tkun qrib il-baħar. Id-dar tiegħek fi-Zihuatanejo kien tistennik. Issa nistkun temmu din il-ġurnata b'leġla indimentikabbli. X-xemx nieġla tagmel li l-Zihuatanejo isbaħ hux hek is simaġim talab kuluri oranġo, roġa u bġola u dawn il-kuluri kollaha ġirriflettu fuq li ilma kalm tal-baġġa tista' toqħod fuq ir-ramel u tara X-xemx tinġel b'mod sabi. Ġew tirrilassa f'ksi kafetterija mol baħar. Ju forsi tista' tiħu dħaġsa qol mora X-xemx nieġla fejn X-xemx bil-mod il-mon tispariksi wara il-muntanġi u l-belt tibda tiddi. X-xemx nieġla hawn mix bis beruta sabiħa jiġa moment ta' paċi u fera. Hekk kif tinġel X-xemx id-dħaġġes ġergu lura leġin il-port u kulħadd ġosserva s-sima fis-skied. Dan huwa moment kasir. Iġda ġib kaf moħok wala esperjenza li ma tintesjeks. Zihuatanejo mimli moment isbier hux hekk ġim semxija baħar kalm unġol X-xemx ma tinsaqad dan mħoks bis post galvaganzi iġda f'kol post bi eksterga tikkonnettja man natura u miegħek innifsek. Hawnhekk l-affarijiet sempliċi fil-ħaġġa ġsiru sbi u tal-ghageb imxi fit-troq il-gebel. Gum fil-baġġa u gawri d-dawl. Magiku ta' nġul X-xemx. Zihuatanejo huwa post tal-ghageb li ma tinsa kat. Nispera li inti kol tista' tisperjenza dawn il-momenti. Magiċi, hux fi kolunkwe każ nispera li l-memorġi ta' dan inġul X-xemx ġagtuk ispirazzjoni. Grazzi talli nħakad miegi f'dan il-ġag bieks niskopru dan il-genna ġgira.